Il-match tal-karju tal-karnival li badaj għajjem kontroversja kbira, issa badaj uħru l-ħajja, unfatti hija hawn warajja. Kien prominenti li kienu jidru f'dan l-sketch partikolari tal-karju tal-karnival huma Dar San Giuseppe, l-Arċisqof u kif ukoll żewġ tfal. Hawnhekk fil-vera sens tal-kelma fejn qam il-furur fuq social media. Il-furur fuq social media. Għalhekk aħna ġejna hawnhekk f'dan il-maħżen partikolari fejn qed jinbena il-famuż karru tal-karnival li dar fuq is-social media biex ukoll nitkellmu mal-ħaddiema u naraw l-esperjenza tagħhom meta dan il-karru tal-karnival mar viral fuq is-social media. Kif ħassejtek meta qamet kontroversja kbira fuq social media dwar dan il-karru li din naraw hawnhekk, li ovvjament intkom kontu ilkom taħt munaqafu u mhux ħażin? Dizappuntat għall-aħħar għax kull min ħareġ jikkritika l-karru ħadd minnhom ma ġie hawnhekk mill-kbir sa żgħir bil-Ministru bil-Isqof kollox, kulħadd interpreta suġġett kif qabel ilu mhux kif inhu l-karru. Nistedilhom biex min irid jiġi u nispjegawlu. Nismaw daw l-affarijiet għax għalija għamlu fass kbir fuqu li għadhom laqqas jafu ċertu affarijiet xunu l-karru li spiegaw il-kuġini tiegħi.